Serjeta, ċek tagħmel. Ma ħan tkun naqra, ħan u ritrattu niġi nixfu bleżatta. Mela ma smajt ġralhom il-dawk it-tlet fajliet. Ħanejna jien biex indaħkek naqra ta' għanna dwejja ġodda l-pajis. Ma jek tinsinti mhux iddaħħal it-bikkini qed ngħidlek. U x'ġralhom dat fajliet? Dak kienu da tlet fajliet. Daħlu ġo mużew, kien hemm pittura ta' tlet nisa bil-patata. Ma bdiewa kienu. Bil-patata barra x'affarijiet. Daħħadax ta' patata barra dik nofs. Mela, tinżor rajt u ngħid li. Tararti. Insomma, mbagħad daw it-tlieta qabduhom u ma tantx spiċċatilhom żewġ. Għali, x'ġralhom? Għax li ġralhom mbagħad meta qabduhom arwinejn quddiem il-pittura għallaw multa multu hawnhekk ngħidlek jiena. Sikkum, oriġinali. All right. Jien naħseb dawk ħadu żball fil-mużew, issa ma marrux il-mużew tal-arti, ma tal-istorja naturali. Ħanin, all right, ta' Nisma' mhux xi ħaġa taċċajdi ta'. Jiena darba kont kważi mhux multa ħan niġi arrestat minħabba li kont tarwin fejn mhux suppost. Xi ġrali. Ma inti qatt ma tiġrilek il-mara jiena meta tkun qed taħsel il-ħwejjeġ u jien naf tkun tagħmel il-bord ukoll libes l-abjad tiġġenni ninsa kollox biex taqbdu taħsilhom mal-lott. Tagħmel mela, anke kun qed nilbishom ta' ma tgħidli insa kollox għax raħ naħsel kollox. Imma somma ħdejja ma spiċċaj fit-triq qarwin. Imma bdejt mhux apposta x'affarijiet daw u mbagħad it-tifel ħal-qalbib miftuħ, ħarbinna l-qattus, jien mort niġri warajh u x'jiġrili, bum, jinraq l-bib u nispiċċa fil-komun qarwin laħam. Ejja, ma almenu ma ġiħattu. Maġina ħadd. Kienu qed jagħmlu il-home visits u ġie wieħed minn tal-oppożizzjoni kif rani nħasatu u nħsat jien. X'għad totlu? Ħantihulek lilek number one. Peress li kien tal-oppożizzjoni biex jalaqna għalajn ħatlu. Kif ġabna tal-gvern u daħaqli. Isma' ejja nagħmlu ejja. Zopp, ejja. Jien ħaninżaw u ħaniġi nixbħu. Isma' ta' qalbek. Għaliex? Għax ma tantx jistajk. Eżatt, minn wiċċi eżatt li Le, wiċċek mhux il-problema, il-problema il-bqija ta' ġismek. Fil-każ imma nistgħu nagħmlu biċċa xogħol, ħa nagħmlu fil-każ ħejmis. Ma manġlu żgħir ħelu, forsi bl-istatura tiegħek tiġi jsek u ħejja.